Il-Gvern mhux jgħid jekk hux ser ikun qed jagħti widen għal konklużjonijiet u aktar ir-rakkomandazzjonijiet li ser ikun qed jagħtih il-bord maħtur biex imexxi l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Mistoqsi minn Net News jekk hux ser ikun qed jilqa' l-konklużjonijiet li ser tkun qed tagħmel l-inkjesta jekk il-Gvern Laburista hux ser jaħdem fuq ir-rakkomandazzjonijiet mogħtija lilu, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għażel illi jwieġeb billi ma jweġibx. Jiena fuq il-konklużjonijiet tal-inkjesta ma nistax nitkellem għaliex dawk il-konklużjonijiet għadhom ma ħarġux. Dan il-kumment huwa riflessjoni identika ta' dak illi wieġeb lil ġurnalisti l-Prim Ministru Robert Abela tul il-jum tal-Erba' meta saħaq illi wieħed għandu jara meta jkun lest ir-rapport mingħajr ma kommetta ruħu li ser ikun qed jirrispetta l-konklużjonijiet tal-inkjesta. Dan kollu wara li nhar it-tnejn il-bord li qed imexxi l-inkjesta pubblika iddeċida li jestendi t-terminu b'mod indefinit minħabba l-fatt li kellhom bżonn aktar ħin sabiex jikkonkludu xogħolhom. Fisem il-bord li mħallef Michael Malija kien diġà spjega li tfittxija l-verità m'għandha qatt tkun suġġett għal termini u kundizzjonijiet sabiex issir ġustizzja vera. B'reazzjoni għal dan kollu l-Gvern ħareġ stqarrija 24 siegħa wara jisħaq li l-bord għandu jerfa' r-responsabilità ta' dak deċiż minnu. Intant, fl-istess konferenza li saret f'dar il-Mediterran għal konferenzi, il-Ministru Byron Camilleri saħaq illi mill-2013 il-qudiem 25% tal-imwiet fil-ħabs ma kinux konsegwenza ta' kawżi naturali fil-waqt li insista li kemilu Ministru responsabbli fost oħrajn mill-ħabs tilfu ħajjithom fil-faċilità korrettiva ta' Kordin 4 persuni fejn tax jifhem li każ minnhom ma kienx ikkawżat minn kawżi naturali u li l-inkjesta għadha għaddejja. Mill-analiżi li għamiltien jirriżulta li 3 minn 4, ġifieri 75% tal-imwiet kollha li saru mill-2013 qudiem tal-imwiet ġewwa l-ħabs kienu imwiet naturali. Kemm li jiena Ministru kien hemm 4 imwiet ġewwa l-ħabs, nejn minnhom l-inkjesti kienu magħluqa u riżulta li kienu imwiet naturali. Hemm ukoll każ hemm żewġ każi oħra li jonqos jingħalqu, każ minnhom li naf fiċ-ċert għaliex anke minn dak li ġew provdat li u anke minn dak li kien ġie komunikat lill-medja immedjatament wara li sar il-każ illi kien persuna li għamel suicide ġewwa l-ħabs. Francesco Catania għal Net News.